Għax ħafna drabi sistija aħna l-foqra npoġġuhom lilin minna u forsi ma rridux niċċabsu magħhom. Aħna għandna ħafna problemi eżistiji soċjali f'Malta. Taħsbux illi Malta u xi pajjiż avvanzat, mhux qed ngħid li Malta mhux pajjiż avvanzat f'termini ekonomiċi, edukattivi jew il-ħidma tal-politiċi biex iġibu l-pajjiżna qudiem jiġvali dawn mhux qed jirnexxi, mhux qed ngħid hekk. Però eżistiji f'kull soċjetà li taħseb li hija avvanzata, fil-fatti hemm il-foqra. U allura sakemm ma tanna l-faqar ma nistgħux nitkellmu li aħna soċjetà avvanzata. Diffikultà li aħna l-faqar naħbuh, li aħna l-faqar ninnegawh, aħna l-faqar nitfgħu ħafna ħtija, aħna l-faqar ma nħalluhx jitla' fil-wiċċ. Għax jixxukjana, għax jurina l-gidba li ngħixu fiha, għax ma jħallinix ngħixu fil-verità. Isir xew kalina l-fqir, allura nalqula ħalqu, allura nitfnuh, il-foqra vera ħafna drabi tittelaq raq ta' ġbienek biex issibhom għax ma jmorrux jittalbu. Ikunu kapaċi jibatu huma jew jaqgħu f'sitwazzjonijiet qiebsa u biex ma jittalbux. Nafx qed ngħid eżisti minn persuni li mhux iltqajt magħhom, persuni li ssibhom. Tkun dbirek, tkun miexi, ikollok bżonn tidħol f'dar għal xi raġuni partikolari u ssib nies li verament huma foqra. Il-foqra trid issibhom eżisti. Kif Ġesu ġie jfittex u jsalva l-menu mitluf. U għalhekk jew neħdu bis-serjetà tal-miliet fi żmien li ġej. Ma nkunux kif qegħdin diġà bombardjati mid-dinja ta' madwarna, kulħadd irid jixtri, kemm il-Christmas tree għandek, kemm il-bambin għandek, kemm il-presepju għandek, mhux qed ngħid li m'għandniex ikollna daw ta'. Imma kemm nimmultiplikaw daw l-affarijiet u l-flus dak li aħna għandna, Għalqas qed nitkellem milli għandna miżejjed li għandna xi kuntant li għandna l-flus biex nixfru daw l-affarijiet kollha li m'għandniex bżonn fl-aħħar mill-aħħar. Allura għandna flus żejda fil-ħajja tagħna. Imma kemm dawk verament temmen li żejjed tiegħek huwa n-nieqes taħt ieħor. Tgħid imma jiena da mhux bl-arqa ta' ġbini ġbartu, raġuna hekk, jekk taħseb li teżisti inti biss. Għandek ma realizzajtx li inti teżisti parti minn komunità. Jekk tgħid li int nisrani, titbiddel, hija konverżjoni eżistijej. U nixtieq nitlobkom ħafna ejjew nduru lejn il-Madonna hija omna. Il-Madonna jom il-foqra tafux, il-Madonna taqbes għal-foqra. Il-Madonna semma leħena favur il-fqira, għaliex istess kienet fqira. Istess kienet homeless. Istess sabet minn il-qalbi b'fuċċa biex twellet il-Ġesu. Istess kien stmata bħala persuna ekstra komunitarja. Istess ġarbet ġifieri tkun klandestina, tkun refuġjata meta kellha titlaq lejn l-Eġittu. Il-maħruba eżistijej, għax kienu se joqtlula l-bina. Marija daqrib daw il-persuni kollha. Ejjew ħuti, dan il-miliet ikun esperjenza vera ta' mħabba, ta' ġenerosità, esperjenza vera ta' Kristu f'kelma waħda, illi mhux biss ħa nirċevuh fl-Ewkaristija u jitret f'qalbna, però l-Kristu li se nsibuh ukoll fil-foqra ta' madwarna. Ejjew il-kol kemm aħna, anke kif jibsa.